Dan il-program ġejmi ġub li l-kom minn Micabliss Persians u Pet Nutrition Limited, blajnuna ta' Smart City Malta. Fil-weekend, wasa l-weekend iħor u wasa l-ukoll il-ħin biex nidedikaw ftitħin fejn nitalmu aktar dwar il-pets u l-annimali tagħna. Programm ieħor Madagascar, id-dinja tal-annimali. Nispert nisabu tajbin u qegħdin hemmhekk quddiem is-setta television tagħkom biex issegwu dawn il-ftitħin biex ngħidu hekk ħalli nitalmu aktar dwar il-pets. L-ewwel sezzjoni niltaqa' ma' Matthew Wismayer fejn nitkellmu dwar in-nutrizzjoni tal-annimali u ħanitalmu aktar ukoll dwar ċertu suġġetti relatati man-nutrizzjoni fejn dejjem aħna applikawu mbagħad għall-pets tagħna ġewwa djar tagħna u ovvjament intejmu dejjem il-ħajja tagħhom. Imbagħad sezzjonijiet diversi fejn niltaqgħu sezzjoni minnhom il-kolli wkoll il-dan iċ-ċiber ras fejn nitkellmu dwar il-razzi differenti ta' klib ukoll sezzjonijiet oħrajn fejn nitalmu dwar l-imġiba tal-klib tagħna, sezzjonijiet oħrajn fejn nitalmu wkoll dwar il-qtates, sezzjonijiet diversi fejn aħna nippruvaw dejjem noqtu il-gosti tagħkom ilkoll, u ovvjament dejjem nirrispondu wkoll il-mistoqsijiet tagħkom ħalli ntejbu dejjem il-ħajja tal-pets tagħna. Minnu fih jina nibda niltaqa' ma' Matthew Wismayer dwar nutrizzjoni tal-annimali, però qabel xinfakkarkom fil-Facebook page tagħna tistgħu titlu hemmhekk, tagħmlu suġġerimenti tagħkom, tagħmlu domandi tagħkom, hemmhekk ikun hemm ukoll videos dwar sezzjonijiet imtellejn waqt il-programm, kif ukoll ir-ritratti tal-matul il-programm tagħna kollu, għalhekk itlu hemmhekk ħalli insiru nafukom aktar mill-viċin u naraw eżattament id-domandi intom xixtieq ukoll fil-programm tagħna Madagascar. Id-dinja tal-annimali u għamlu na wkoll like, nieħdu gost li tagħmlu na like wkoll. Matthew, qiegħed magħna hawnhekk, kif tinsab Matthew? Jiena dejjem tajjeb hawnhekk ġo. Tajjeb hawnhekk dejjem kull komdi aħna. Ħafna komdi u nieħu pjaċir dejjem bħal dejjem niġi u għadd ftit ħin magħkom ma' telespettaturi u minn hawnhekk nixtieq anki nirringrazzja nieħu dal-ispunt biex nirringrazzjahom tal-ħin li jieħdu biex iqogħdu jarawna u jiena nieħu pjaċir ħafna wkoll li naqsam dażmien magħhom u jekk jixtiequ jibgħatu xi mistoqsijiet lili li forsi xtaqgħu jibgħatu jkunu jafu xi ħaġa li forsi ma tgħinilhomx għandna tweġiba għaliha jistgħu jfittxuna fuq il-paġna Madagascar id-dinja tal-annimali fuq il-Facebook page u ċertament inwehdhom li nirrispondihom mill-aktar fis possibbli. Tajjeb ħafna. Wkoll Matthew jkun hawnhekk għad-disponibilità tagħkom ħalli jkun jista' jirrispondi wkoll id-domandi min-naħa tagħkom. Matthew, domanda interessanti dwar il-qtates minn għandu qtates iktar minn wieħed fid-dar tiegħu, tajjeb, u dan forsi għandu l-iter trej wieħed. Hija ħaġa tajba hija komda għal dawn il-qtates jew le? Dija xi ħaġa naħseb sansemmuha l-ewwel darba għaliex hija sitwazzjoni li llum naf nies li jibdew b'qattus id-dar hija normali, kulħadd jiddaħħal wieħed, inklusi jiena, u mbagħad tibda tikber il-familja. U tajjeb li l-litter tray hija xi ħaġa ġifieri l-kaxxa fejn ovvjament il-qtates meta ngħiduk litter tray tfisser il-kaxxa fejn jagħmlhom bżonnijiet tagħhom il-pets tagħna l-qattates f'dan każ. Hija xi ħaġa li ovvjament huwa strument importanti. Ma tfissirx li għax tiżżid il-qtates tibqa' bl-istess kaxxa tal-liter, għaliex il-qtates anzi jgħidu għal kull qattus trid bħala medja ma teżistix 1.5. Ġifieri imma toħroġ is-somma jekk iżed ma jkollok qtates trid iżżid il-liter trace. Jekk ikollok 3 qtates, suppost bħala minimum ikollok imbagħad toħroġ 4 sa 5. Jekk ikollok 2, suppost tagħmel 3, għalhekk wieħed u nofs, għalhekk toħroġ dik in-nofs. U ħanistaqsik
ħanajdi l-om il-telespettaturi u koll, ħanispiega għalix x-problemi jistaw jifacċaw ruħom maħħom u jibdaw jajdu imma għalix għet jirreġiċu ċertu mod. Jekk ikollok ġixtiq taħtes u jikollok liter 3 wieħed jistajku li il-taħtes jibdaw jisprejjaw mal-ħajt, jgħamlu l-bżonijiet tagħhom mal-ħajt mal-kaxxa. Dik tfisser li dik hija qed jippruvaw jagħmlu predominanza li biex juru bil-rieħa tagħhom li hemmhekk huwa tagħhom, mhux ta' qattus ieħor ma jgħidux qattus ieħor jużalhom it-terittak it-tip ta' territorju. Dawn affarijiet li jiġru. Xi ħaġa oħra importanti wkoll li jista' jagħmel ukoll il-qattus jagħmel il-bżonnijiet tiegħu u kif nafu tajjeb il-qattus ħafna ġeneralment dejjem jgħattu il-number 2 tagħhom, anki number 1. Ġeneralment sċibta li terjuża x'hekk tuża ċertu li kemm mill-ewwel jsir ngħidulu clamping ġifieri jiġi ballun. Però jista' jkun ukoll biex juri li t-territorju tiegħu huwa territorju tiegħu qattus jaqbadlek il-liter 3 u apposta ma jagħmilekx ma jattilekx il-miċċ tiegħu. Allura dak huwa sinjal li huma jrid irid juri l-qattus ieħor li hawnhekk huwa tiegħu u mhux ma jridu mhux qed jieħu pjaċir li xi ħadd ieħor qed jużalu il-liter 3, il-kaxxa tal-liter fejn jagħmel il-bżonnijiet tiegħu. Xi ħaġa oħra wkoll hija li jista' jkun ukoll li meta jkollu qattus problema tal-ġebla jibda s-sintomu huwa l-inklinazzjoni li jagħmel barra l-kaxxa, dik huwa sinjal li jista' jkollu problema tal-ġebla. Però jista' jkun ukoll jekk ikollok ħafna qtates u jkollok ftit liter 3 jibda jagħmel ukoll barra l-kaxxa wkoll biex hu jiggardja. Qed tifhem jiggardja wkoll il-territorju tiegħu. U fl-istess ħin jista' jkun ukoll dawn huma interessanti ħafna daw sibthom ukoll minn studji li saru u huma patterns li jiġru f'ċertu sitwazzjonijiet meta nies daħlu ċertu qtates id-dar. U jista' jkun jagħmel barra għaliex ovvjament ukoll il-liter 3 jew qed jiġi mhux qed jieħu gost bil-ħmiex tal-qattus ieħor, anki jekk forsi ma jkunx għadu saturat. Allura jagħmel sinjal is-sit tiegħu, ġifieri s-sit tal-qattus tiegħu, biex hu jagħmel barra tiegħu isma' jiena qed nagħmel barra xi mhinix kuntenta ara x'ħadd tagħmel biex iġibli ieħor. Fil dawn huma ma jistgħux jitkellmu, imma b'xi mod il-qattus tiskanta jiena ndaqtes ukoll id-dar kemm huma intelligenti xi kultant nieħduha for granted li mela li hemm ma tantx jafu, però jirreġixxu xi b'mod u jagħmlu ċibta inklinazzjoni, ċibta reazzjoni biex jibgħatu sinjal. U dawn huma sinjali u għalhekk huwa importanti ħafna anki x'tip ta' litters nużaw. Għaliex pereżempju llum fis-suq jeżistu ħafna tipi ta' litters, jeżistu litters li huma normali jisu bil-clay, ġifiri huwa bentonite li jaqat, hemm minnu ma jaqatx, ma jiġix ballum, hemm ukoll dak ngħidu lu silica gel, ikun silica gel apposta jisu kristalli bojot li jassorbi ħafna imma mbagħad jekk jiġu saturat ir-rieħa hija daqsxejn insopportabbli. Jeżisti wkoll silica li jiġi anki bil-kuluri llum biex jattratta l-qattus biex jagħmel hemm ir-roża, hemm l-isfar, hemm il-blu, imma wkoll jiġi ballum, ġifieri din darba jiġi ballum, mhux jibqa' kif inhu. Jeżistu wkoll litters li magħmulin interessanti ħafna bil-kafe, bl-affarijiet degradabbli jew bit-te aħdar li jistgħu wkoll jiġu ballum u tiflexxihom ġo t-toilet, dik hija xi ħaġa li jiena nħobb nuża u anzi prattika ħafna, speċjalment fil-ħajja tal-lum, għax fil-ħajja tal-lum il-ħajja maġla, kulħadd qed tifhem u mhux kull mara jew anki jiena mhux xi ħaġa pjaċevoli forsi toqgħod titfa' ġol-borża biex imbagħad titfgħu fid-dażbin. U hekk kull ma titgħamel tiskupjah litterament u titfgħu ġo t-toilet. Dik hija xi ħaġa komda ħafna. Jien bdejt nuża u rajt ovvjament kambjament bil. Anki d-dar tiskanta il-rieħa tal-kafe u tal-green tea tinterċetta b'mod naturali lil-wejjaħ tal-tatis tal-ilmiġ tal-tatis. Hija prodott eċċezzjonali li issa beda jiġi integrat fis-swieq u minn meta bdejna nużawh jiena personali rajt kambjament bil. Jeżistu wkoll litters bil-chippings tal-injam, jeżistu wkoll bil-karti. Jien ma tantx jiena inklinat ma tantx mhumiex il-favoriti tiegħi. Però fis-suq jeżistu ħafna tipi ta' prodotti differenti u b'mod materjali differenti. Però wieħed jrid joqgħod attent meta naraw reazzjoni mhux li nirrabjaw mal-qattus,
għax meta l-qattus qed juru daw is-sinjali ġeneralment għax ikun hemm xi ħaġa li tista' tiġi applikata, li tista' tiġi interessata biex din il-problema jew sitwazzjoni tissolva. Tajjeb, u barra minn hekk, ġifieri, rispondejt ħafna domandi tat-telespettaturi tagħna minn kemm jibdew jgħidu xin bdejt titkellem, hekk jagħmel il-qattus tiegħi mela għalhekk jagħmel hekk, ġifieri, il-ħadd ħafna ġifieri il-domandi u l-ħsibiet tal-telespettaturi tagħna. Jiena kien nipprova nagħmel il-programm is-sezzjoni tiegħi wkoll daqsxejn interessanti, differenti għaliex. Importanti li nafu li importanti nutrizzjoni, għax nutrizzjoni hija importantissima. Però meta jiddaħħal pett id-dar mhix nutrizzjoni biss, hemm ħafna modi kif jirraġixxi l-qattus jew il-kelb tiegħek li inti anki anzi bniedem li forsi daħħal qattus f'dal-aħħar xhur jibda forsi jgħidem mela l-qattus mhux ħanżommu iżjed. F'xi ħaġa b'azzjoni sempliċi, jekk ikoll hemm dik l-informazzjoni tista' tiġi applikata indirizzata u solvuta. Għalhekk daw il-programm importanti u dal messaġġ li nixtiequ nwasslu aħna bħala programm li dejjem inħeġġeġ in-nies jibqgħu jarawna għaliex jitgħallmu ħafna mhux minni biss, jiena wieħed mill-ftit speakers li hawnhekk li għandna l-esperjenza llumili f'das-settur kważi 16-il sena, jiġifieri dejjem nitgħallem qatt ma naf biżejjed, jiġifieri jiena m'għandix problemi biex ngħidha l-affarijiet qatt ma naf biżejjed u dejjem titgħallem. Għażab wara bniedem sit tal-pets li forsi jkun għadu kif daħħal beda jirabbi l-pet kemm din l-informazzjoni li hija msawra ovvjament f'ħafna informazzjoni li dejjem niġbru aħna u ngħadduha mill-ewwel għalihom kemm tista' tkun taġid biex jieħdu pjaċir mal-pets tagħhom. Eżattament. Matthew, meta ikonna l-klip id-dar tajjeb u xi kultant l-imġiba tagħhom ma tkunx kif suppost. Naħseb il-persuna b'mod awtomatiku biex b'mod naturali jekk jagħmel xi ħaġa ħażina l-kelb ħanajtu miegħu. Tajjeb, inkunu qegħdin nagħmlu tajjeb, jiġifieri il-kelb dak il-mod qed jitgħallem biex darba oħra ma jerġa'x jagħmel l-istess jew le. Tajjeb. Ħanibda mill-ewwel nagħmel sweeping statement, nagħmel mill-ewwel il-konklużjoni. Il-konklużjoni hija jekk bniedem ħajjajat jew jisawat il-kelb mhuwiex ħajsolvi l-problema. Di hija soluzzjoni temporanja. Għaliex il-kelb ħajara bħala xi ħaġa negattiva. Il-kelb sa jgħidlek isma' dali qed jgħajjat miegħu jew qed jipprova jbeżżanu forsi jtini xi xeba. Hija xi ħaġa li s-sit tal-pet ma jħobbnix lili u ma jridnix. Ġifieri il-kelb il-pet minn hemmhekk jinterpretra l-biċċa tax-xogħol. Għalhekk irridu noqgħdu ħafna attenti, qatt m'għandna najtu jew nippruvaw nimpressjonaw li ħanbeżżaw bl-Ingliż ngħidu to belittle biex iġibu żgħir. Għax dik ikollha reazzjoni ħażina, ġifieri hija soluzzjoni temporanja. Hemm tliet tipi ta' kif għandna nużaw meta ngħaddu messaġġ il-kelb tagħna. Jien anki ta' testi għaj inkellimhom ħafna u tiskanta x'relazzjoni bnejt magħhom. Ġifieri jiena nkun id-dar pereżempju dejjem inħobb pereżempju infissidhom anki kif inkellimhom ta' testi u jifmu. U jifmu perfettament u tant jifmu li kull meta nkun qiegħed f'xi kamra jew nkun qiegħed bil-qiegħda x'imkien jiġu ħdejja l-istess għaliex għax derajthom jifmu li hemm relazzjoni u relazzjoni tiġi anki bil-vuċi u kif il-komunikazzjoni kemm inti lest kemm inti kapaċi tikkomunika mal-annimal. L-annimal jekk tiftaħlu l-bibien, jekk tiftaħlu in-netwerk tal-komunikazzjoni, ħaj interċetta u ħaj jifhem u ħajtik response. Dik hija xi ħaġa li nista' jiena tranquillament niggarantilek. Imma importanti minn meta jitlu id-dar inti għalhekk pereżempju meta jkollok ċertu klieb li forsi jiġu adottati jew ikunu ġoxi dar u jiġu ġodar oħra jkunu beżżajn, għaliex ikunu ġejjin trobija mhix tajba. Trobija li ta' biża. Il-biża' mi tajba xi, il-biża' min se twassal mhux ħa tagħtik soluzzjoni. Meta inti tkun tagħti twassal messaġġ il-pet tiegħek ta' mħabba li inti qed tipprova qed iġġelu jtħossu li inti veru tħobbu veru importanti għalih, mod anki l-vuċi tkun soft, tkun ħelwu, il-annimal dak jgħidu l-sud voice, dik hija l-ewwel mod kif tagħti messaġġ. Jiġifieri jekk inti qed taraħ li qed jagħmel tajjeb u inti qed trid turih ċertu stima, il-vuċi tiegħek għandha tkun daqsxejn low pitch. U mbagħad
hemm dak li jgħidu l-direct voice. Il-direct voice hija basikament meta jkollok qed twassal messaġġ li huwa qasir, li huwa ferm u fl-istess ħin li huwa awtoritattiv. Ġifieri dik hija xi ħaġa li inti trid pereżempju tagħtih direzzjoni biex jagħmel xi ħaġa. Jien pereżempju meta jasal il-ħin tal-ikel tagħhom tagħtis ġifieri anke qattus mhux kelb qed ngħidulhom. Kam, bil-kelma kam, jafu li l-kam tfisser li wasal il-ħin tagħhom li jridu jieklu. U tiskanta anke jekk ikunu minn fuq kif ngħid kam, ċifiri jiġu biex jieklu għax hekk drawlu, imma l-mod it-ton il-kelma twassal messaġġ. U mbagħad hemm dak li ngħidulu disciplinary tone, ġifieri it-ton ta' disciplina. Inti t-ton ta' disciplina ma tfissirx li tibda twerżaq. U l-garġi, ovvjament, tibda jġibu fista daqxej prekarja. Imma li jinti twassal messaġġ qasir, per eżempju, jekk għandek kelb, jew jekk għandek attus, jew il-kelma no sparky, per eżempju, jkollok kelb tajlu no sparky. Dik tfisser li m'għandux għalfejn jagħmilha, imma mhux b'mod li jgħajjat u jaf jekk inti ħatwassal dak il-messaġġ qasir, ċertu ton li huwa daqsxejn iżjed qoli mis-soltu, però mhux fl-istess ħin qed tajjat miegħu, il-kelb jaf li dak m'għandux għalfejn jagħmilha. Ġifieri hemm tliet tipi kif wieħed għandu jindirissa il-pet tiegħu li jkollok dak li jgħidulu bl-Ingliżi sud voice, ġifieri vuċi baxxa, il-direct voice li hija messaġġ dirett, messaġġ qasir u dirett, u dak li jgħidulu disciplinary tone, li jkollok ton ta' disciplina. U iżjed ma jkun miegħek il-pet ma lajh ħajdrom u ma lajh ħatara reazzjoni. Ovvjament Robert huwa bniedem intiż fuq daw l-affarijiet li jista' ovvjament dejjem iwassal daw il-messaġġi għax huwa dog behaviourist, però jiena f'daqsxejn f'qasam daqsxejn għamilt riassunt ta' din mistoqsija li ġiet mistoqsija li u xtaqt ukoll inwassala it-telespettaturi b'mod daqsxejn sempliċi. Tajjeb ħafna fatti kif qed tajjeb inti Robert Spiteri li tfakkar fid-dettall dwar il-behavior dwar l-imġiba tal-klib. Domanda oħra li ġili wkoll tkellimna dwarha fil-programm tagħna hija dwar il-qtates u ħafna forsi jagħżlu li l-ħalib li nixorbu aħna tajjeb huwa tajjeb qtates u iva mill-intiftit minn dan il-ħalib ma ħiġri xejn. X'tik kummenta dwar dan? Tajjeb, semmejniha mallum ħammur daqsxejn iżjed fil-font u ħames punti differenti għaliex f'dan l-aħħar żmien. Illum hawn iżjed prodotti li għandhom x'jaqsmuhom għall-ħalib. Illum hawn prodotti li n-nies qed jużaw huma ovvjament aware, hemm l-awareness, li qed jużaw is-soja u qed jużaw ċertu proteini. Pereżempju hawn prodotti differenti. Soja mhuwiex tajjeb. Il-ħalib l-annimal, il-pets għandu dak li jgħidulhom lactose intolerance. Ġifieri għandu enzima li ma mhux kapaċi jkisser il-lactose. Il-lactose huwa t-sokkor fil-ħalib. Però ovvjament mbagħad hemm prodotti oħrajn bħas-soja kif għadli, is-soja fih ħafna proteini u proteini veċetali li mhux dejjem jagħmlu tajjeb il-pet. Ġifieri jekk aħna ħanagħtu prodott tajjeb ta' ħalib, jien dejjem nissuġġixxi li nagħtu pereżempju daqsxejn yogurt. U l-yogurt mhux dawn yogurts bil-kuluri, dejjem aħjar ikun yogurt plain, dak fih il-prebiotics li fih naturali u x'hekk. Naturali l-abjad li fih l-enzimi, l-enzimi ħajjin u l-enzimi ħajjin huma ta' benefiċċju għoli ħafna għaliex jgħinu ħafna id-diġestjoni tal-kelb jew tal-qattus. Ġifieri jekk inti l-istonku ikun fih enzimi li huma ħajjin, l-istonku ħajħaddem, ħajkisser l-ikel iżjed malaj. Jekk inti trid il-nutrijenti jiġu assorbiti fl-istonku tiegħek irid ikollok dawk li jgħidulhom il-living enzymes. Semmejna fil-programm oħrajn li huma l-prebiotics, il-probiotiċi, dawn huma kollha importanti li jiena nħobb fil-programmi oħrajn ħajkun hemm programmi fejn ħansemmuhom u ħanagħtu iżjed importanza u iżjed konsalajdek. Ħana largaw iżjed dettal fuq dawn l-affarijiet. Però tajjeb ngħidu biex noqogħdu attenti u li l-ħalib li nagħtu, il-ħalib li huwa tajjeb għalina mhux dejjem tajjeb għal. Aw jeżistu wkoll ħalib tal-pezz li jiġu minn barra apposta li jiġu manufatturati apposta biex ineħħu dawk l-ingredienti l-lactose li l-kelb jew l-qattus mhuwiex kapaċi biex ikisser.
il-lum forsi ma tantx għandna naraw Tom and Jerry, ma konna naraw dak il-kartun u ovvjament il-dejjem konna naraw ħafna ħalib u l-qattus jikolħar, irdoqdu ħafna attenti, jinkelli kelli klienta ftit matilu li għalli dattati il-breakfast il-qattus taħħassir jil-bil-ħalib u jina ġit inkwitata ħafnax għalli jtjamilli ħafna diarrea, jtjamilli maħlul, mux jtos. Ovvjament ma kienx taf, u ma affarijiet li forsi aħna neħduhom for granted ma mhux kulħadd ikun jafhom, għalhekk tajjeb li nerġgħu nsemmuhom u ovvjament nagħtu spunt fuq dan il-mistoqsijiet. Eżattament, inti dejjem tisħaq li l-ikel li niklu aħna numari mhux kollu huwa tajjeb għall-pezz tagħna. U l-istess ħaġa l-ħalib, jiġifieri l-ħalib, jekk nixtiequ nagħtu xi ħalib lill-pezz tagħna, l-iqta tistana għandna nixtru l-ħalib apposta. Mhux hekk. Tajjeb, ħafna grazzi ħafna Matthew li kont magħna interessanti bħas-soltu u jiena se ngħaddu għas-sezzjoni li jmiss minn ftit ieħor u waqfa żgħira ta' riklami, però nfakkarkom dejjem fil-Facebook page tagħna itlu hemmhekk u nixtiequkom tagħmlu l-mistoqsijiet u s-suġġerimenti minn naħa tagħkom. Minn hawnhekk wara waqfa żgħira inkomplu bl-andament tal-programm tagħna tal-lum.